Fil-programm elettorali tiegħu tal-aħħar elezzjoni ġenerali, il-Partit Nazzjonalista għamel sensiela ta' weddiet maħsuba biex fi kliem jħallu aktar flus fil-bwiet tan-nies. Weda numru 11 tgħid li t-taxxa fuq il-liċenzji tat-televiżjoni kien għadda żmienha u għalhekk kienet ser titneħħa. Iżda fuq medda ta' 4 snin il-Gvern se jkun potenzjalment daħħal aktar minn 17 miljun euro minn din it-taxxa. Mill-2008 sal-2010 l-Gvern minn din it-taxxa ġabar 11 miljun euro. U għal din is-sena l-Gvern qed jippjana li jdaħħal 4 miljun euro oħra. Għalkemm fil-budget ħabbar li mis-sena d-dieħla se jkun qed ineħħi l-liċenzja tat-televiżjoni u jżomm il-weda li jagħmel 4 snin ilu, xorta qed jippjana li jiġbolla l-retrati. Fil-fatt il-Gvern qed jippjana li jiġbor 2 miljun euro u nofs minn dawk il-persuni li għandhom liċenzja blura mhix imħallsa u se jintalbu jirregolarizzaw il-pożizzjoni tagħhom biex ma jħallsux multi addizzjonali. B'hekk fuq medda ta' 4 snin il-Gvern se jkun potenzjalment daħħal aktar minn 17 miljun euro minn taxxa li fl-aħħar elezzjoni ġenerali qal li kien spiċċa żmienha.